jikkonferma li kien bata liħ Joseph Muscat biex jgħin u li ġieli kien imur fil-kwartieri tal-Partit Laburista. Ex-Star Sandro Ketkuti, president tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, meta komplit l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, fejn it-tnejn xetu ukoll ex-aġent kummissarju Ray Zammit. Qal li meta kien ikun hemm il-maratona tal-Partit Laburista u kien ikellem lil kap eżekuttiv James Piscopo biex jekk ikun hemm xi ħadd li jrid jagħti xi donazzjoni jagħmilha permezz tiegħu. Fuq mistoqsija tal-avukat Jason Ozzopardi qal li ma jaf bl-ebda donazzjoni ta' €1,000,000 lil Partit Laburista, iżda jaf nies li kienu jikkontribwixxu lil Partit Laburista inklusu u qal li ġieli ta' kontribuzzjoni anke lil Partit Nazzjonalista. Ketkuti qal li l-ewwel darba li tela fir-raba solar taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kien wara l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Qal li ġieli kellu wkoll laqat il-Girgenti u f'xi ristoranti. Ketkuti ċaħad dak li qal Angelo Farrugia li hu kien ikun fir-raba solar tal-Labor. Fuq mistoqsija tal-imħallef emeritu Joseph Said Policino jekk kienu xi jittieħdu noti tal-laqat li kellu ma' Joseph Muscat jew uffiċjali tal-partit, qal li ġieli ra lil xi ħadd jieħu xi noti imma ma jafx x'kien isir minnhom. Fit-testimonjanza l-oħra l-eks aġent kummissarju tal-Pulizija Ray Zammit qal li sal-lum għadu ma jafx għaliex kien maħtur bħala aġent kummissarju u mhux kummissarju. Tenna li qabel ma ġie appuntat aġent kummissarju, il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kellha qassa fissa. Qal li jiftakar li l-eks kummissarju John Rizzo jgħidlu li l-qassa fissa mhux se tibqa' ssir. Kien mar id-dar tagħha u qalla wiċċ imbwieġ b'dan. Zammit jgħid li dan kien xi 10 snin ilu. Qal ukoll li qatt ma rċieva xi rapporti mill-FIAU fil-5 xhur li dan iservi fl-ogħla kariga tal-Pulizija. Din l-inkjesta qed tiġi preseduta mill-imħallef emeritu Michael Malija li qed jokkupa rwol ta' chairperson, il-prim imħallef emeritu Joseph Said Policino u l-imħallef Abigail Lofaro. Flimkien mal-avukat Teris Komodini Kakija, għal-familja Caruana Galizia qed jidhru wkoll l-avukati Jason Ozzopardi u Andrew Borg Cardona.